Il-krizi tal-immigrazzjoni irregolari fil-Mediterran komplit gber Dan hekk vapur ta' NGO oħra interċetta dajsa ta' 50 persuna li kienu edin jivvjaġġaw mill-Afrika lejn l-Ewropa. Din id-darba kien il-vapur Open Arms li salva 50 persuna ftit il-barra mill-kosta Libjana bil-batti bek jerġa' jispikka bejn il-Gvern Malti u dak Taljan dwar min għandu jerfa' ir-responsabilta. Sissa għad mhix magħrufa l-kundizzjoni tal-persuni li kienu abbord id-dajsa. Il-Ministru tal-Intern tal-Gvern ma Teo Salvini għajem kwistjoni diplomatika oħra. Ekku fuq il-medja soċjali stqar li għal dan l-episodju ġdid ta' 50 persuni tal-vapur Open Arms u responsabilta ta' Malta. Iddikjara li l-aktar port viċin u dak ta' Malta. Dan fil-waqt li stqar li l-bastiment tal-NGO it'jar bandira Spanjola u li mux se jitħalla jitħol jitrakka fl-Italja. Minnaħal oħra, il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia risponda fuq Twitter fejn li l-vapur salva li l-dawn il-ħamsin persuna li jinsabu fi Żona ta' tfittxija u tal-Libja bejn il-kosta libjana u l-gżira taljana tal Lampedusa. Il-ministru ziti appella l-Matteo Salvini sabbi xie għaf mhux mux veritira u jidħalli l-Malta fin nofs me ta' pajizna mandu xieqsam madin il-kwistjoni. Jek dan ikun ikkonfermat, ifisser li l-Italja rifjutat li tħu fuq bastiment li illegalment obbligata terfa l-responsabilta tijaw. Dan il kasta tal-vapur Open Arms ġifid dawl ftit jiem wara li l-vapur Lifeline tħalla jitrakka f wharf warf lisla. 34 persona abbord. Dan wara li għamil 60 maqbud bejn sema u ilma jistenna l-permes biex jitħalla jitħol wara nuqasta qbil bejn l-impajjis Ewropew se jihu il-responsabilta. U kol dan il-kas viluppa l-għada l intem il-Summit bejn il-mesċeja Ewropej li fihet tiġi diskussa din il-krizi tal-immigrazjoni.